fuqha. Kwalunkwe training, kwalunkwe stil ta' ikel illi grazzi għalih sef qed nitilfu x-xaħam huwa pass il-qudiem. Kemm hawn kontroversi. U għax min jgħid aħjar niklu kull 3 sigħat. U hemm min jgħidlek aħjar nagħmlu intermittent fasting. U hemm min jgħidlek aħjar taqta' l-carbs. U hemm min jgħidlek aħjar taqta' l-fets. Minkejja li l-bilanċ fl-opinjoni tiegħi u milli nafu aħna huwa dejjem rekomandat, jiġifieri b'mod prattiku mhuwiex normalment rekomandat illi xi food group naqtawh, mela pereżempju mhux rekomandat illi ngħidu jiena mhux ħanieħu frott, jiena mhux ħanieħu ħaxix, jiena mhux ħanieħu carbs xejn jew fett xejn. Waqt li dak tipikament mhux rekomandat, min ikollu problemi ta' saħħa, anke fuq parir ta' tabib ta' ovvjament. Mela. Però kull ħaġa li ħatejnu illi jitla fix-xaħam, illi ma jibqax obese li hija l-iktar ħaġa riskjuża ejja npoġġuha hekk. Jew inkella overweight, kull qatra tgħin. Ixini. Barra naturalment mek nagħmlu xi crash diet illi fiha bniedem ma tantx qed jiekol. Ekku. Għax ħajitlef ħafna piż daqqa bil-konsegwenza li jerġa' jiġi malaj. Mela, aħna xi rridu nagħmlu? Apparti li nippruvaw nassumu illi dak li